tiġux taħt idejja, ja qatta Pawla! Dawk kienu kelmiet ta' rabja li anki kieku kienu semawhom l-irġiel li dak il-lejl kienu rikbin fuq il-karrettun, għajla kienu jagħtu kasom, jekk ma kienux jissiltulhom xi tbissima wkoll. Imma dawk il-kliem li ħarġu minn fom dak ir-raġel misterjuż u li dwew mas-swar tat-tela ta' San Miżun kienu destinati li jkollhom tifsira makabra ta' bilħaq. Kien hawnhekk li ftit tal-ħin wara dan l-inċident fil-5 ta' Lulju 1862 ikkons maruħu delitt li ħalla lil Katerina Borċ minn xura flad mejta f'gata u li ta' bidu għat-twettiq ta' din ix-xewqa. Dakinhar, is-Sur Lawrenz De Martino, ċanġier Ani ferm il-Furjana u Martu, kienu mistiedna ant is-Sinjuri De Marco għal-festa ta' San Valentino f'Albalzan, li biex imorru għandhom kienu ġentilment offrewlhom il-kaless tagħhom stess. Qabel tela, is-Sur De Martino widdeb ħas-soltu dis-seftura Katarina Borċ biex ma tiftaħ lil ħadd meta ma jkunx hemm. Iva, Sur De Martino, serraħ moħħok, morru, ħudu gost u toqgħodux tinkwitaw. Imħabba x-xogħol tiegħu, is-Sur De Martino kien iżomm id-dar eluf kbar ta' liri li għal dak iż-żmien kienu somhom favolużi. Għalhekk kien dejjem jgħix fil-biża' li xi ħadd jidħollu u jisirqu. Tlikki irħewla bil-kaless lejn id-dar ta' oħt il-mara tas-Sur De Martino li kienet toqgħod ħal-Balzan u li kienet miż-żewġa ant ta' De Marco. Iż-żewġ familji ferħu b'xulxin, għax ma kienx ħaġa ta' spiss li kienu jiltaqgħu. Wara li assistew għal-purċissjoni mill-gallerija tal-villa, komplew jiċċelebraw bi pranzu mill-laqwa.
dwar dak li kien għadda minn għalihom mill-aħħar darba li kienu ltaqgħu. Imma mingħajr ma ntebħu il-ħin kien gerbeb sewwa. Wal-ħabta tal-11 ta' bil-lejl, is-Sinjuri De Martino reġgħu sellmu lil qrabathom u qabdu t-triq lura lejn il-Furjana bil-kaless tas-Sinjuri De Martino. Din ma kienx l-ewwel darba li l-kuċċier tal-familja De Marco wassal lill-Sinjuri De Martino x'imkien. U l-Mosti Giuseppe Attart ta' 22 sena kien tista' tgħid sar minn ta' ġewwa, speċjalment ma' Katarina, il-qaddejja ta' Sur De Martino. Din tal-lum kienet waħda mill-oħrajn u ħadd ma ddielu minn rasu li seta' kien hemm xi ħaġa differenti. Biss dak il-lejl lis-Sinjuri De Martino kienet qiegħda tistennihom sorpriża mill-aktar koroħ. U dik is-serata tant pjaċevoli kellha tinbidel ħesrem fl-ar esperjenza ta' ħajjithom. Miftuħ, taħlunna, miftuħ. X'inhu? Taħlunna. Serquna, serquna, serquna. Taħlunna, serquna. Ma nistax nemmen. Tejda qalbi Katrina u Litinna. Minnu fih issejħet il-pulizija fuq il-post. Dawn dew l-investigazzjonijiet tagħhom billi jinterrogaw lis-Sinjuri De Martino.
Ma niftakarx eżattament fiex ħin wasanna lura d-dar. Naf li l-arloġġ tal-Knisja beda jiddoq xi tokki u bejn ruħi għat naħseb saru nofs il-lej. Umbat żewġi mduna l-bib ta' barra kien miftuħ u tħanna niġru ġewwa u smajna t-tarbija tibki. Umbat tlajna niġru fuq u jiena niġri lejn il-kamra tat-tifel. Il-maħt l-Katrina. Sekna, povra tifla kienet tant twajba u bil-għal. Skużani, spettur madni breda sissa. Meta niftakar fil-ma pariklu kien jgħatibni. Jasru mi kif kien werwer, waħdu f'din id-dar fid-lamp, bin-nies barranin jitġerrew, jikisru jfarku l-affarijiet. Seta spiċċa pallem sejkej Katrina. Allura, Sur De Martino, issa li s-senjura u t-tifel marru jistriħu xi ftit. Kienu inti naħseb li nistgħu nitkellmu ftit bil-kwiet. Għandek xi ħiel minn seta' wettaq dan id-delitt? Ma nafx minn naqbad naħseb. Biss laqatni l-fatt li minn daħal mid-bib ta' barra u ma żgassax. Bil-fors li Katrina, la jagħtiha l-ġenna, kienet tafu li xfetħitlu l-bibja stess. Dik l-imbirka, ma samitx minn dik l-imbirka. Għattila kemm il-talba biex meta ma nkunx hawnhekk ma tiftaħ il-ħadd, assolutament il-ħadd. Laqqas il-min tafu, għattila m'għandekx tiftaħlu qatt. Sur De Martino, naf li jittifel għadu żgħir, imma ma nista' niskarta l-ebda triq li tista' twassalni għal soluzzjoni biex insolvi dan il-każ. Għalhekk bl-approvazzjoni tiegħek nixtieq illi nistaqsi xi domanda lit-tifel. Spettur, għamel dak kollu li jidillek int. Basta ssir ġustizzja ma' Katrina. U kien propju dan id-daqxejn ta' tifel ta' sentejn li xeħet l-ewwel suspetti fuq il-kuċċier Giuseppe għat-tard. Meta staqsew jekk rax lil xi ħadd dak il-lejl, beda jirrepeti Peppi tat-tuttu. Peppi tat-tuttu. Allura, min kien li għamilla mimmi lil-Katrin? Peppi tat-tuttu. Min? Peppi tat-tuttu. Peppi tat-tuttu. Peppi tat-tuttu għamilla mimmi. Għandek ħil minn seta kien dan Peppi tat-tuttu. Jekk jeżisti. Peppi tat-tuttu. Oh, sema. Taskur. Giuseppe. Il-kuċċir ta' Signori De Marco. Il-tifel kien jafu, għax sikut kien taħrik baħu iż-żiebel. U anke Katrina kienet tafu, illa li dak kien ġejju sejjeraw. Mela nefdatu fetħitlu. Għalhekk il-pulizija sejħet lil Giuseppe il-kuċċier biex tinterrogah. Għaddi, Pep. Kolla sew, Spettur? X'għandek tgħidilna, Pep? Xi trid ngħidlek, Sur Spettur? Dak il-ħin li kont qed issemmi inti, jien kont qiegħed ħal-Balzan, nistenna lis-Sinjuri De Martino biex inwassalhom lura d-dar, lura mill-festa. Isma' tista' saqsel il-koka, għax sakemm kont qed nistenna mewlet li blaq imħawar. Carlos, tista' tmur. Iżda l-pulizija baqgħet issuż bil-moħbi wara dan Giuseppe u ma damitx wisq biex tintebaħ li hu kellu l-vizzju tal-lob tal-azzart. Hu kien jagħmilha ma' kumpanija xejn sabiħa u kien ikun ta' spiss ma' labi ieħor, ċertu Giuseppe Ketkuti mill-Mosta wkoll. Magħhom kien ikun hemm ukoll wieħed Ġamri Borċ. Dawn kienu jgħaddu fl-imkien sigħat twal, jilabu l-karti għal-flus, ipejpu
u jixxorbu l-imbit. B'dana kollu, minkejja dan it-tarif il-pulizija baqgħet mingħajr liċken jiel ta' prova. Iż-żmien beda għaddej u l-awtoritajiet kellhom jirrikorru għal mezzi mhux tas-soltu biex isolvu l-każ. Kien għalhekk li ħarġu avviż li mhux biss kien joffri l-maħfra lil kompliċi ta' dan id-delitt basta jikxef lill-awtur, iżda kien iwiegħed ukoll somma flus bħala rigal lil min kien lest li jagħti dan it-tarif. X'għandek x'tgħidilna? Dak in-nar, jiġifieri fil-5 ta' Lulju, Giuseppe Attard u sieħbu Giuseppe Ketkuti talbuni nislihom il-karrettun tiegħi. Insomma, wara ħafna argumenti iddeċidejt li wassalhom jien stess minn Ħalbalzan għal Furjana. Konna maġlin u għalhekk għaddejna minn San Miżun. Hemmhekk għandna kemm ħajjarniex raġel ukoll. Naf li dan beda jgħajjat u joffendina, maħna ma stajniex nifmuh mill-bot. Konna maġlin, għax kieku konna ngħidulu xi ħaġa oħra mhux hekk. Insomma, wassaltom sa fuq il-Fosos, viċin id-dar ta' Sur De Martino, u ftemna li nistennihom hemm jien. Minem? Katri, iftaħ li sabiħa. Inti min int? Jien Giuseppe, il-kuċċir ta' Sur De Marco. Le, ta' ma niftaħlekx, għax is-Sur De Martino qalli biex meta ma jkunx hawn ma niftaħ lil ħadd. Imma Katrina ta' qalbi. U għadni biex noħodlu xi affarijiet għand is-Sur De Marco Ħalbalzan għax hu s-Sinjura sa jortu hemm. Kif int, Katrin, għajjimteki? Ta' minu? Ara, ħjar terġaw toħorġu, għaxek jiġi s-senjur żgur ma jħux pjaċir. Da żgur li noħorġ. Imma meta l-lestu dak li għandna nagħmlu. Għax ma tlix bija dit-tarbija. Issa s-sena għamlu.
Rana, jaff minn aħna. Jekk ipaċ jikxifna, neħilsu minna bħas-seftura. Lanqas taħseb għandi ħaġa bħal dik. Jekk għalli jafrim ta' kollox. Dejn skun ma jafrimniex. Wara kollox ta' għadu tal-bija, lanqas jitkellem ma jgħamma. Wassalt allura, saħal balzan. Tul it-triq, Katkuti kien jkollu jawdem fuq it-tifel. Din l-istqarrija xejnet kull dubju li seta' jkun hemm. Iżda xorta jibqa' l-fatt li dawn il-kelmiet Peppi tat-Tuttu li ħarġu minn fom ta' xejn ta' tarbija ta' sentejn żeraw l-ewwel suspett biex il-pulizija jikxfu min kienu l-qattiela ta' Katarina Borċ. Min kien li għamilla minn mil il-Katrin? Peppi tat-Tuttu. Min? Peppi tat-Tuttu. Peppi tat-Tuttu. Il-pulizija ġabret il-provi kollha. Nar il-15 ta' Deċembru 1862, Giuseppe Attart u sieħbu Giuseppe Katkuti bdew għaddejjin ġuri mixlija bl-omiċidju ta' Katerina Borċ. U l-verdett finali kien propju dak li kien mistenni. Wara li fliet il-provi kollha, il-qorti kienet samet lil Giuseppe Attart u Giuseppe Katkuti ħatja tal-qtil kiesa ħobieret ta' Katrina Borċ. Għaldaqstant il-qorti kondannat lil dawn it-tnejn għal pena kapitali permezz tat-talliet. Jalla l-mulej ikollu ħniena minn ruħ. Destin riet li dak ir-raġel li kienu kważi tajru fit-tela ta' San Mizun ma kien ħadd li fil-bojja. U hekk spiċċat il-ġrajja ta' Peppi tat-Tuttu u l-akbar serqa tas-seklu. Hawn min jinsisti li l-iskruplu lil Giuseppe Attart swilu ħajtu. Iżda l-fatt jibqa' li delitt kien sar. U minar ma nidħlu fil-mertu tal-pina kapitali, il-ħaq rrid isir. Pas-soltu insemmilkom. U bħal dejjem infakkarkom illi dnub ma jorqod